Fl-ewwel kwart ta' din is-sena pajjiżna reġa' rreġistra tkabbir ekonomiku qawwi. Fil-fatt kien hemm żieda ta' 5% fil-prodott domestiku gross fuq is-sena li għaddiet. F'termini reali tkabbir huwa ta' 3.5%. Dan it-tarif kien ikkonfermat minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Dawn l-istimi juru l-prodott domestiku gross għall-ewwel kwart ta' din is-sena kien ilaħħaq l-1,771 miljun euro. Dan it-tkabbir huwa wieħed qawwi u mill-2011 sal-lum kien hemm biss perjodu wieħed fejn it-tkabbir kien iktar b'saħħtu. Dan fit-tieni kwart tas-sena li għaddiet. Dan it-tkabbir kien meqjus bħala impressjonanti mill-Ministru Edward Scicluna. Il-Ministru Scicluna spjega wkoll kif din ir-rati jola minn dik medja fl-Unjoni Ewropea u ż-żona euro. Skont l-istess statistika fl-ewwel kwart tal-2014 il-kumpens lil ħaddiema kiber bi 38 miljun euro. Konferma li qed jinħoloq ix-xogħol. Il-profitti tal-intrapriżi żdiedu bi 12.6 miljun euro u tassazzjoni netta fuq il-produzzjoni u l-importazzjoni żdiedet bi 33 miljun euro. Kienu diversi l-industriji li rreġistraw titjib fosthom dik tal-kostruzzjoni li għal żmien twil kellha xejriet negattivi. Indikatur sabiħ ħafna wkoll illi l-industrija tal-kostruzzjoni għall-ewwel darba mhux biss ma waqgħetx, dan qed nitkellmu mill-2008 sal-lum. Niżla kwart wara kwart tas-sena. Issa waqfet u żdiedet sena b'sena. Ġifieri l-kostruzzjoni tikkrea ħafna xogħlijiet anzi f'ħafna industriji. U fl-aħħar nett kien hemm ukoll reviżjoni tas-sena li għaddiet li ma kienx 2.4 imma kien ta' 2.6%. Ġifieri all in all tara li ċertu setturi qegħdin jikbru, speċjalment anke fir-retailing u l-wholesaling, juru l-ekonomija mixja tajjeb u jagħti sodisfazzjon kbir illi x-xogħlijiet u l-impjiegi se jibqgħu jiżdiedu. B'reazzjoni għal dan ir-riżultat, il-Partit Laburista qal li dan huwa konferma ta' kemm l-ekonomija ta' pajjiżna tinsab mixja fi triq tajba u kemm l-istess ekonomija hija b'saħħitha. Il-Partit Laburista qal li dan huwa ċertifikat ieħor tal-politika ekonomika ta' pajjiżna, ċertifikat li mhux biss qed jagħtih l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika iżda qed jagħtuh in-nies li tħossu d-differenza fil-ħajja tagħhom.